Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi, kif? Grazzi Sajjan, grazzi lilkom tal-istidentuni hawnhekk għal darbohra. Il-ktib ta' Enoch. Nitkellmu fuq Enoch, all right. Taħseb li l-istorja tiegħu kienet allegorika jew seħħet? Mela, skont l-istudji tiegħi il-rakkont ta' Enoch għandu żewġ elementi, sew għandu l-element simboliku u għandu l-element nistaw nsejħulu storiku għal-fini ta' din l-intervista. Sewwa, issa meta tgħid storiku x'jiġifieri? Meta tgħid storiku jiġifieri għandek sejbiet arkeoloġiċi li tista' tivverifika li din l-istorja huwiex ġraġġ veru jew le. Minn dak huwa l-aspett storiku mhux għax jiġi xi ħadd jirrakkontalek storja sewwa u tiblaħħa wholesale mela l-ewra storika bħalma nsibu l-istejjer bibliċi jiġi l-qassis u jgħidlek qed jaqra kelma b'kelma minn fuq l-iskrittura sewwa u jgħidlek isma' Ġesu Kristu veru kien jgħix sewwa ma jfissirx li għax hemm miktub hekk jiġifieri storika għax m'hemm xejn. Sewwa jekk iridu jgħidu li hemm affarijiet arkeoloġiċi jgħidu sewwa imma Joshua kien hemm eluf ta' Joshua. Sewwa ma jfissirx li it-tomba għax hemm miktub Joshua fuq għamela din ta' Ġesu, qed tifhimni? Allura minn dak l-aspett aħna rridu naraw x'jiġifieri storika għax din hija impossibbli biex inti tivverifika b'mod storiku jekk ir-rakkont ta' Enoch qiegħed jgħid affarijiet storiċi jew le. Però jekk nużaw is-sens komun. Jekk nużaw dak li għaddejn minnu illum, aħna nistgħu nibdew naqdu il-puzzle sewwa nibdew naraw aħna l-inqas qed naraw stampa żgħira, però meta nibdew nitteppjaw kemm fir-rakkont u kemm f'affarijiet l-esperjenzaw illum u affarijiet li nafu illum, aħna nibdew naqdu din l-istampa biċċa biċċa. Sewwa, ovvjament xorta hemm dak l-element nieqes illi kollok storika tangibli bl-evidenza, dak ma jistax ikollna, sewwa, però aħna nistgħu naslu fiftejjim fejn nifmu li din l-istorja għandha ċertu veritajiet. Sewwa, ejja nidħlu minn dawn l-aspetti ħalli naraw x'seta' kien hemm veru mhux minn aspett allegoriku dit-darba, minn aspett simbol, minn aspett ħansejħulu storja. Mela. Nidħlu daqsxejn fl-università. Sewwa hemm żewġ fakultajiet partikolari, għandek il-fakultà teoloġika u għandek il-fakultà ta' xjenza mod ġenerali sewwa. Għandek il-fakultà teoloġika li minnha nnifisha hija xjenza għaliex qiegħda titteppja fid-divinità sewwa teoloġika, teodio sewwa, mbagħad għandek ix-xjenza b'mod ġenerali illi tgħidlek isma' il-kreazzjoni seħħet minn aspett litteralment lil minn dak kif qed tgħid ir-reliġjon sewwa. Għaliex ix-xjenza m'għandha l-ebda evidenza infatti m'hawnx evidenza ta' dan l-Alla Jahwe tad-daqna u tifhimni dawn l-affarijiet bombastiċi m'hemm l-ebda evidenza ta' dawn l-affarijiet. Mela allura minn dak l-aspett għandha raġuni xjenza tgħid dawn għax veru m'hemmx evidenza. Min-naħa l-oħra hemm ir-reliġjużi li dawn bil-fidi. Sewwa jgħidulek għax jekk m'għandekx fidi ma tistax tifhimhom. Sewwa, mela allura għandek żewġ fakultajiet. Waħda qiegħda tipprova tgħaddi l-verità bil-fidi. U l-oħra qed tgħaddi l-verità b'evidenza. Issa, dawn
minn aspett pubbliku ma jaqblux. U fil-verità, ekki, is-sitwazzjoni daw ma jaqblux. Minn wara l-kwinti jaqblu daw. Għax kollox hekk isir sewwa, għandek dak li jidher u għandek dak li ma jidirx. Mela dak li ma jidirx qed jagħmel ħafna sens għax l-affarijiet qed jiġu ikunu miżmuma, qed isiru b'mod mistur. Imma minn quddiem kulħadd dawn ma jaqblux ma' xulxin. Mela għandek żewġ fakultajiet l-università li ma jaqblux, imma tnejn l-huma jiffunzjonaw fl-istess università. Sewwa, mela xirrid ngħid wieħda. Jekk inti se tipprova tifhem din l-istorja ta' Enok, jew kull storja biblika, minn aspett wieħed biss ta' daw it-tnejn inti se tasal imkien. Jekk inti se tipprova tifhem Enok x'qed jgħid minn aspett reliġjuż, inti se tasal sa ċertu punt. Se ssib ħajt, se taħbad miegħu u minn se tagħmel pass ieħor. Jekk se tipprova minn naħa l-oħra tipprova tifhem dawn l-istejjer minn aspett xjentifiku biss, se ssib ħajt ieħor u minn tista' tasal oltre minn hekk sewwa mela allura it-trikk huwa da illi tużhom it-tnejn f'daqqa. Għax ma tistax tużhom b'mod separat. Infatti, jiena sa ftit ta' żmien ilu, ftit ta' snin ilu, meta kelli intervisti ma' qassisin sewwa, kienu għadhom japplikaw dik il-kelma tużax ix-xjenza biex tifhem il-Bibja. Sewwa għax inti qed tipprofana il-kelma t'Alla. Tajjeb? Mela minn dak l-aspett inti tibda tifhem xi tfisser il-kelma litteralment okkult. Okkult hija qed tuża x-xjenza biex tifhem il-paranormal, biex tifhem in-natura kif taħdem. Sewwa? Mela allura dawn mhux qed iħalluk dak iż-żmien jekk inti se tuża xjenza biex tifhem dawn l-affarijiet, mela allura dik għandek kombinazzjoni ta' xjenza u teoloġija li tiġi okkult. Sewwa fl-istess kien qed tuża xjenza minn aspetti li mhijiex aċċettata. U llum għadhom jgħidu ilek, jgħidulek isma', jekk sa tuża xjenza biex tifhem il-kelma t'Alla, mela inti qed tipprofana l-kelma t'Alla, qed tagħmel żball, qed taqa' fl-iżball, sewwa, imma llum ma jistgħux ma jħallukx. Sewwa, biċċa tiegħek jekk tittaqgħu jiena hekk għamilt il-qassis aklu okej qed nagħmel żball. Però jiena qabad dawn iż-żewġ elementi qaqqadthom f'xulxin u bdejt nifhem x'inhu jiġri. Issa. Meta inti qbadt xjenza u dħalt f'Enok jew f'kotb oħra bibliċi u qbadt it-teoloġija, mela għandek id-dejiżmu u għandek ix-xjenza u għaqqadthom flimkien. Hekk iżjed għandek saħħa ta' xjenza illi għandek iżjed għodda biex tħaffer u tiskopri u tippenetra. Sewwa, mela jammorru daqsxejn lura fi żmien u mbagħad immorru ħafna iżjed lura fi żmien. La issa ħammorru 1700 sen ilu biss, u mbagħad immorru mijiet ta' eluf ta' snin il-bot mill-lum. Sewwa, nibdew minn dak il-punt nitilqu mill-punt fejn il-Knisja poġġiet fuq it-tron ta' Ruma. Sewwa, dik iż-żmien kienu jgħidula id-Dark Age. Għaliex Dark Age? Għaliex? Mada, feti doqli l-alarm. Għaliex Dark Age? Għaliex id-dinja dak iż-żmien, biex id-dinja kristjana biex ngħidu hekk, kienet għaddejja għax il-Knisja irtirat il-knowledge kollu li jarf kollu mill-libreriji pubbliċi. Sewwa, u miskin u minn kien iżomm id-dar tiegħu xi kotba printjati b'xi dokumenti li l-Knisja ma kienx qed taċċetta. Sewwa, mela allura minn dak l-aspett l-umanità ġiet għamja, spiċċat għamja għalhekk Dark Age qed ngħixu fis-smidija, fid-dlam. Għal xi għamlet dan il-Knisja? Il-Knisja għamlet dan għaliex hemm affarijiet illi ma tiddekx issir tafhom. Sewwa, illi jekk inti għatuża l-Bibja u se tuża xjenza kif għamlu Galileo, kif għamlu Newton, kif għamlu ħafna studjużi, sewwa, dawn kienu kollha qegħdin fi fraternitajiet illi llum insejħulhom sigreti. Dawn il-fraternitajiet ma' żmien bdew saru b'saħħithom ħafna u saru infatti ed-dewwa tal-Knisja bdew jinfiltraw il-Knisja u gwerra sħiħa bejniethom għax il-Knisja ma kienx tittollera l xi ħadd ieħor li jikber fis-supremasija bħala.
Sewwa, infatti dawk in-nies illi kienu jipprattikaw l-alkemija minn aspett taħxejja xu hekk, dawn kerħithom beżżat in-nies sewwa u involvit dak l-aspett illi inti qed tuża crafts diaboliċi. Sewwa, fil-verità daw kienu qed jużaw prodott ta' Alla li taħtek in-natura. The devil lettuce. Eżatt, hemm ħafna dawn l-affarijiet li ikkerħuhom lokal tapposta biex inti ma tittepjax fihom. Għax jekk inti immaġina inti qed nużaw jinnaf minn aspett organiku sewwa qed nużaw tip ta' mediċina jiena erbali naturali. Mela allura l-farmaceutika sa tieħu daqqa. Jista' jkun pereżempju anke l-idea tal-ġenna jista' jkun li ġejja minn xi trips tal-mushrooms. Iva, mhix essaċ l-idea tal-ġenna. Dan kompless dan li semmejt issa. Il-kelma ġenna hija kelma bombastika illi meta tipprova tgħidha jew se jitqu bik in-nies jgħidulek intu għadek temmen fil-ġenna, u mbagħad hemm oħrajn illi jgħidulek iva l-ġenna għax min ikun segwaċ reliġjuż sewwa dik se joħodha bħala Vanġelu iva teżisti. Imma mbagħad hemm ħafna affarijiet iduru magħhom. Iva, il-moħħ jekk jieħu ċertu jekk ikun influenzat sewwa jistgħu jinfetħulu ċertu nsejħulhom portali li inti tista' titteppja f'dawn il-postijiet blajnuna ta' xi ħaġa dawn qegħdin hemm. Imma blajnuna ta' dawn l-affarijiet se tasal iżjed malajr għalihom. Ħajja normali peress li l-bniedem huwa iddottrinat nistgħu ngħidu li ġenetikament aħna mbabsin, nistgħu ngħidu li aħna brainwash, li nistgħu ngħidu li aħna qegħdin taħt kontroll u manipolazzjoni assoluta mis-sistema, allura ġisemna mhux qed jiffunzjona kif suppost jiffunzjona. Sewwa allura inti issib dawn l-ħxejjex bħal ayahuasca, bħal jinnaf ċertu xejdulhom mhux narcotics. Daw li jenħansjawlek ituk buttatura biex inti psychedelics proset biex inti tiftaħ ċertu bibien sewwa. Qabel meta l-bniedem kien iżjed pur, kien jittepja affarijiet paranormali mingħajr din l-għajnuna sewwa. Pero biex inkomplu daqsxejn fuq l-aspett ta' Enoch ħalli nevolvu iżjed issa mela jiena semmej daqsxejn il-Knisja x'ridet taħbih u għaliex l-umanità waqgħet f'dark age peress li l-Knisja ridet taħbi l-affarijiet biex jitbqem fuq u aħna nibqgħu wisfel sewwa mela. Min aspett ta' kronoloġija antropoloġika. Ejja nibdew mill-bidu. Ejja mmorru fi żmien paleolitiku. Sewwa, żmien paleolitiku ejja ngħidu morna 300,000 sena ilu, sewwa. Issa ma morniex 1700 sena ilu, morna 300,000 sena ilu fi żmien paleolitiku. Il-bidu tal-bniedem. Il-bidu tal-bniedem ta' din ir-razza. Ta' din ir-razza. Ir-razza unita kif nafu għallum sewwa, għandek ħafna razzez differenti f'razza umana waħda. Għax dana kompless, da meta tidħol fil-ġenetika, inti sessib ħafna anomali u sessib ħafna li se jitriggerjaw lek id-domanda. Mela, ħanibdew pass-pass, mbagħad nidħlu fid-dettall. Il-Bibja jgħidlek, fil-ktib tal-Ġenesi jgħidlek illi Alla ħoloq lil Adam. Dan ir-reliġjuż is-segwaċ sewwa min għalih illi dana kien bniedem wieħed. Dikka hija allegorija. Imma peress li mhux se nitkellmu fuq l-allegorija illum ejja nħalluha fil-ġemp. Sewwa fuq dan tkellimna biżżejjed. Anke jiena indipendentament għamilt post fuq Facebook dwar videos illi għandhom x'jaqsmu dwar ir-relazzjoni bejn Eva u Adam. Eva hija r-ruħ u Adam huwa il-ġisem. Dak illi kiel il-prodott tal-art, sewwa mela allura huwa magħmul mill-art. U iż-żwieġ ta' Adam u Eva huwa litteralment meta r-ruħ li Eva tanima il-ġisem. Sewwa minn dak l-aspett tħallna wkoll. Issa, meta Alla għamel il-bniedem u semmih Adamu mhux essaċ għamel bniedem wieħed prototype għamel razza sħiħa. The Adamic race, sewwa. Pero ejja mmorru iżjed il-bot minn dan. Minn aspett antropoloġiku, il-kronoloġija sewwa
Minna l-mod tal-kelma Sahelanthropus tachenidensis sewa għal Ardipithecus ramidus hemm evoluzzjoni ta' 2.6 miljuni ta' snin. Hemm evoluzzjoni vasta. Minn Ardipithecus ramidus għal Homo erectus għandek 2.4 miljuni ta' snin, għandek evoluzzjoni vasta oħra. Imma l-ħaġa qiegħda hawnhekk. Minn Homo erectus għal Neanderthal m'hemm xejn evoluzzjoni, allura hawnhekk l-antropoloġisti għallu x'ġara. Fil-Bibja nsibu illi n-Neanderthal l-Adam, Adamu, ir-razza Adamu, sewa Adamika, ġiet maħluqa minn Alla. Fis-sitt jum għalhekk semmejt iż-żmien paleolitiku jiena, illa lix fis-sitt jum huwa żmien paleolitiku. Meta da in-natura l-ewwel bdiet tipprokrea, bdiet tikkrea l-affarijiet l-ewwel jum, it-tieni jum, it-tielet jum, ir-raba' jum u l-ħames jum. L-awtur sakru qed isejħilha God. Qed isejjaħ letteralment in-natura God, is-sors suprem infinit. Fis-sitt jum fi żmien paleolitiku meta ġew dawn qabad ta' bedel il-verżjon minflok baqa' jgħidilha God, beda jgħidilha Lord God. Mela x'ġara? X'ġara hemmhekk? Minflok beda kompla jirreferi għan-natura bil-mod kif kienet isejħilha fil-bidu fl-ewwel 5 ijiem. Qed insejħulhom tiem perjodi ta' żmien sewwa. Fis-sitt jum di trasforma kollox u issa qed jirreferi għal xi ħadd, mhux għan-natura, għal xi ħadd brieda. Sewwa, fi żmien paleolitiku fis-sitt jum dawn ġew u bdew jipprokreaw. Sewwa, mela lura hemm dik il-lip li saret f'lejl minn Homo erectus għal Neanderthal. Il-Neanderthal huwa ir-razza Adamika. Mela meta inti tibda titkellem fuq ir-razza Adamika, hemm ħafna affarijiet illi huma li għatem mill-mistjeru x'inti għalkemm qed taqra l-iskrittura sewwa titi kronoloġija mill-bidu mill-oriġini ta' Adam sewwa u kif għamel l-leva u ħadlu għadma u raqdu qed jagħmel operazzjoni sħiħa ġenetika hemmhekk sewwa. Dik stramba. Imma meta aħna għandna llum, aħna għandna kif taqbad tgħid, aħna qed ngħixu fi żmien fejn għandna xjenza avvanzata, allura ma tibqax daqshekk stramba. Mhux hekk imma dak iż-żmien stramba. Għal dak iż-żmien stramba jekk eżempju persuna qiegħda taqra 200 sen ilu, sewwa għal-mod tal-kelma u qed jaqra l-Bibja. Kienu jemnuha daw, jgħidu ħadlu kostilja taqalalu kostilja u għamel il-leva. Illum tifhimha għax hemmhekk hemm l-aspett xjentifiku, hemm l-aspett ġenetiku. Mela dan qed isir proċess mediku hemmhekk sewwa fejn għandek mhux Alla illa li x-sors eter m'għandux għalfejn jieħu kostilja u ma jaġixxix b'dak il-mod, imma dawn in-nies issa se nidħlu fija din mill-aspett ġenetiku ħanidħlu fija wkoll. Dawn in-nies avvanzati li ġew fi żmien paleolitiku fis-sitt jum kellhom bżonn jagħmluh għax dawn nies kienu. Dawn nies bħalna, illum aħna qed nagħmlu l-istess bħalhom. Imma biex nimxu pass pass, ejja noqogħdu attenti ma naqbżux mid-dettalji ħalli n-nies intuhom għall-istampa. Għabeleva kien hemm waħda. U mhux waħda kien hemm? Kien hemm Lilith. Ma ejja nsemmuhom dawn affarijiet pass pass. Nitraġ dana suġġett verament interessanti sewwa. Mela, minn aspett adamiku, inti jekk għandek koppja, sewwa raġel u mara, bjondi. L-offspring tagħhom it-tfal kif se joħorġu? Bojotu. Bojot. Il-loġika. Mhux hekk mhux il-loġika, mod ġenetiku, hekk se joħorġu, ma naħsibx li jekk għandek l-om bjonda u l-missier bjond se joħorġu Ċiniżi daw. Mhux hekk. Ovvjament, sewwa. Mela jekk għandek koppja Afrikani, it-tfal tagħhom kif se joħorġu? Afrikani. Naturalment Afrikani. Però aħna nsibu minn aspett reliġjuż sewwa illi l-umanità kollha ma żmien żvolġiet f'dawn ir-razzas kollha. Kif jista' jkun? Ma jistax ikun. Dik ma tagħmilx sens. Mela jekk inti fid-dinja jekk m'hemm ħadd iżjed ħlif din il-koppja
U t-tfal tagħhom wirtu id-DNA tagħhom, mela dik l-istess DNA mhux ma' żmien se tiġi morfd u daw se jsiru Ċiniżi u Sowet u Mongoljani li se jibqgħu l-istess genetic line, se jibqgħu bjondi. Jekk ikun hemm mitbabis, okej. Imma il-kunċett huwa dan. Ma tagħmilx sens li Ma tagħmilx sens, ma tagħmilx sens. nies toħloq. Għandek daw ir-razzezz kollha. Allura, aħna rridu nħarsu lejha din minn miftuħ. Daqs kemm tagħmel sens taqbad tikkidnepja ġiex annimali minn kull ħaġa u mbagħad L-istra, dika ninkluduha wkoll. Għal-nojet, din tal-ġen, dik hemmhekk tidħol il-ġenetika. Mhux hekk, Tidħol il-ġenetika. mhux tnej timra Immaġina jiġri wara l-mammut. Biex jaqbad il-mammut, mimma għarrajt, jena jdu qabadhom da, kif poġġa. Mhux hekk. Jien naf par minn kull razza ta' annimali ġo din l-arka. Sewa jew qabad is-saber-tooth tiger għal-mod tal-kelma. Dajret juqgħod jollela sa biex jarox mara jew raġel. Insomma, ma tagħmilx sens. Jekk inħarsu lej Svalbard, sewa fejn hemm dik il-faċilità ġenetika fejn hemm mis-sels, fejn hemm ħafna DNAs ta' speċi differenti fid-dinja f'każ ta' katastrofi huma jkunu jerġgħu jistgħu jipprokrejaw il-ħajja tinsiex. Craig Venter sewa li kien ħal premju Nobel, sewa geneticist da kien qal man is playing God. U fil-verità hekk qed nagħmlu aħna. Ejja ma niġrux. Għax hemm ħafna fuq x'nitkellmu fuq dan, infatti meta semmejt li Linok jiena dan is-suġġett joġobni ħafna. Sewa għax hemm ħafna affarijiet illi l-bniedem irrelevanti jekk intix reliġjuż jew le, interessanti li tifhem sewa għalkemm mawx minn aspett litterari fis-sens minn aspett bibliku mawx evidenza, imma jekk aħna nibdew nimplementaw ix-xjenza tal-lum jew inkella l-affarijiet il-provi illi għandna f'idejna llum tgħid dan qed jgħid eżatt kif nistgħu nagħmlu llum, kif jista' jkun 300,000 sen ilu dawn setgħu jagħmlu dawn l-affarijiet. Ma jistax ikun għax ma kellhomx dawn l-affarijiet, imma it-test qed jgħidulek li setgħu jagħmluhom mela allura la setgħu jagħmluhom kienu kellhom l-affarijiet biex jagħmluhom. Kellhom l-avvanzi. Infatti dawn meta ġew fis-sitjum fl-era paleolitika dawn ġew biex xjenzi tagħhom avvanzati u għamlu għalhekk infatti bdew jivvenerawhom dew jadruhom bħala Alla, daw kienu jagħmlu affarijiet tal-blieħ. Setgħu kienu bħalma kienu l-konkistadores jiġifieri kienu nies umani bħalna ma kienu avvanzati teknoloġiċi, kellhom teknoloġija. Infatti dik li ġara. U ma kienu minn hawnhekk stess? Mhux ġew minn barra minn din-dinja? Ma tagħmilx sens. Ħanajdlek għaliex. Ma tagħmilx sens il għaliex anke in-natura tagħhom sewwa inti meta tibda titteppja f'dawn il-mitoloġiji sewwa, l-ebda mitoloġija ma tirreferi għal nies illi kienu natives ta' din id-dinja, kollha jirreferu bil-Bibja stess. Jirreferu għal nies illi ġew barra minn din id-dinja. Sewwa, hemm dak l-aspett ukoll illi jgħidulek kien hemm xi ċertu ċiviltajiet illi jgħixu ġod-dinja, mhux fuq id-dinja, ġod-dinja. Dawn jistgħu jkunu li kienu ċiviltajiet avvanzati ħafna bħal meta għal-mod tal-kelma hemm dik it-teorija illi fid-Dulluvju kien hemm ċiviltà sewwa illi ġiet għal-mod tal-kelma salvata minn dawn l-aljeni f'post taħt il-baħar. Sewwa ħadduha magħhom biex jisalvaw din ir-razza għax kienet razza verament avvanzata, allura ma xtaqgħux jitilfu il-progress tagħhom sewwa. Dawn meta titkellem dwar dawn l-affarijiet b'4 kelmiet jinstemaw bombastiċi, jinstemaw bla sens, jinstemaw fantażjużi. Dik it-teorija li hemm bħalissa ddur li huma mill-passat u jgħixu fil-baħar. Ejwa, bażijiet fil-baħar ta' nies avvanzati ħafna, infatti hemm ħafna nies illi jraw vetturi tal-għajn minn ġol baħar. Jiena Fallen Seraphim kont ktibt kif kapsula
ta' aljeni literalment avvanzati għas-ideja manna tagħhom kif jidħlu ġol baħar mingħajr bdel kapsula ma tixxarrab mingħajr ma tagħmel kuntatt mal-ilma. Sewwa toħloq tube u dan it-tube dejjem jiddimaterializza u jimmaterializza l-ħin kollu. U l-vettura dejjem inġo fih. Sewwa ma jħallix trails warajh. Naqqas l-ilma ma jiddisturbax. Jiġifieri din fiżika, vettura fiżika kif tidħol ġol baħar mingħajr ma tmiss mal-ilma. Sewwa. Insomma, biex ma noħorġux mis-suġġett. Konna qegħdin nitkellmu dwar jekk ir-razzezz li hawn illum evolvewx litteralment minn kopja waħda kif qed tgħidilna l-Bibja. Sewwa, meta kif qed tgħidilna l-Bibja fis-sens kif hemm miktub, mhux kif imbagħad hija l-intenzjoni li tifhimha. Għax hemm differenza kbira. L-intenzjoni li tifhem ġifieri l-eżoteriku u l-eżoteriku dak li qed taraħ u dak li m'intix qed taraħ hemm differenza kbira inti kif tħares lejn il-Bibja l-mod kif tinterpretha sewwa. Mela. Nibqgħu daqsxejn fuq ir-razzezz. Sewwa. Jiena minn dejjem kont tal-fehma illi meta ir-razza Adamika ġiet prokreata sewwa fis-sitt jum kien hemm nies oħra. Ma kienx weħda din ir-razza ġdida li ġiet prokreati dejjem kont tal-fehma jien illi hemm nies oħra, ċiviltajiet oħra qed jgħixu fl-istess dinja, fid-dinja tagħna, sewwa. Infatti, f'kull mitoloġija hemm referenzi għal nies oħra li qed jgħixu anke fil-Bibja stess. Ġiganti. Mhux dak iż-żmien meta tissejjaħ li ġganti l-aljeni minnhom infushom kienu ta' statura ġganteska, ma dan nidħlu fih iżjed il-qudiem sewwa. Ejja ħalli nagħtu daqsxejn ta' ħarsa lejn daw in-nies li setgħu kienu kontemporani fl-istess żmien mal-prokreazzjoni tar-razza Adamika. Mela, fil-bidu jekk nibqgħu mixjin fil-passi reliġjużi tal-Bibja tal-Ktieb tal-Ġenesi sewwa għandek miktub illi fil-bidu Alla għamel lill-Adam, għamel lill-Eva, lill-Kajjin u lill-Abel. Mela għandek erba' minn nies. Darba minnhom it-tfal Kajjin u Abel iddeċidew li joffru sagrifiċċju lill-Allat. Imma f'verżjoni biblika lill-Alla għax l-Elohim ġew ammalgamati f'El sewwa. Issa, l-offerta ta' Abel dittiela l fuq. U l-aroma tal-offerta ta' Kajjin dit nieżel isfel din. Iċċallenġet il-gravità. Kieku kien hemm Newton dak iż-żmien kien mor ifaqqal waħda ġo nofs wiċċu lill-awtur saqr jgħidu x'inti tikteb. Mela l-aroma tinżel l-isfel, l-aroma titla l-fuq. Inti meta qed issajjar tara l-fuq tela l-fuq, kollox il-fuq, ma jinżelx l-isfel. Imma inti għalhekk imbagħad titħares li minn aspett simboliku għax inti qed tara xi ħaġa stramba. Tgħid imma mhux qed tagħmel sens di, hemmhekk hemm l-element simboliku. Ejja ma nidħlux fih. So above this below. Ejja nkomplu daqsxejn minn aspett ġenetiku, ħalli naraw x'ġara. Sewwa. Qed nevita s-simboloġija biex ma nħaltux ħafna affarijiet, nibqgħu fl-istess triq tal-ġenetika f'dan l-intervista sewwa. Mela, x'għamel dak Kajjin meta ra l-offerta ta' ħuħ qiegħda tiġi apprezzata għax hekk ġiet interpretata. Sewwa għandek l-aroma ta' din l-offerta ta' Abel qed tiġi apprezzata tal fuq tal-ieħor mhix apprezzata mela nieżla l-isfel. Da era l-ħuħ qabad ġebla ċabċapielu u qatlu. U ħarab. U mbagħad derlu Alla. Allu għal xiex qtilt lil-ħuk. Allu. Insomma, u seba ħadalam. U da għallu. Għattisaqsija, ħalla għattisaqsija. Għal xiex qtilt lil-ħuk. Hemm konversazzjoni sħiħa bejn Kajjin u bejn Alla. Suppost jaf kollox. Imma insomma, nabżu għadik il-bicċa. Imma dik kif interpreta l-awtur sakru, qed tifhem il-bniedem awtomatikament jgħidlek Alla ma jafx kollox għax qatt jistaqsih da. Kif interpreta l-bniedem sewwa ta' dak iż-żmien. Imma aħna peress li aħna llum nafu ċertu affarijiet naċċettawhom dawn li dan l-awtur kien bniedem bħalna sewwa u forsi ma ġitux moħħu li fl-istess kien dan qed jinterpreta Alla li jaf kollox. Imma fl-istess kien ma jafx għal xiex qatlu, kellu bżonn jistaqsija sewwa. Ejja nitfawha fil-ġem di. Allu xiex qtilt il-ħuk, u insomma spjegalu da. U allu mela tal-li qtilt il-ħuk,
Allu ħajkolli nkeċċik minn hawn. Mela, hawnhekk nindunaw illi hemm xi ħaġa stramba f'din il-parti. Aħna nafu illi dan l-Alla huwa omnipreżenti kullimkien. Jekk tmut, ukoll se ssibu hemm. Jekk inti qiegħed l-Awstralja u batt ajruplan u mort l-Amerika, se ssibu hemm għax omnipreżenti, il-preżenza tiegħu qiegħda kulli ma stax taħrabha. Allu ħankeċċik minn hawn. Alla lil-Kajjin. U da, u Kajjin ovvjament beda jinkweta, allu jekk se tisma' di, allu jekk se tkeċċini minn hawn. Allu l-oħrajn se jindunaw bil-kriminu bir-rejat tiegħi, allu se joqtluni. Qabbes Alla. Allu le, allu jekk l-oħrajn, allu joqtluk, allu jkollhom iġorru il-konsegwenzi tar-rejat tal-krimini tagħhom. Sewwa, mela Kajjin semma lill-oħrajn. U Alla semma lill-oħrajn. Mela jekk fil-bidu kien hemm Adam, Eva, Kajjin u Abel. Kajjin qatilluh mela fadal tlieta. L-oħrajn min huma? Anke Alla stess qed jirreferi għall-oħrajn. U din mhux qed nivvintajn idħlu f'Ġenesi sewwa minn fit-tielet kapitlu. U waraw kif kemm Alla kemm Kajjin qed jirreferu għall-oħrajn. Jallek dejjem kont tal-fehma li hemm xi ħadd ieħor. U da mhux qed jirreferu għal persuna singolari, qed jgħid għax l-oħra se toqtolni jew ieħor se li l-oħrajn qed juża l-plural. L-oħrajn, min huma dawn l-oħrajn? Sewwa, anki meta Adam u Eva ringrazzjat lill-Alla qalet Kejn qatel lit-tifel lill-Abel, Kajjin qatel l-Abel u Alla berikni bil-glorja tiegħu illa li issa għandi t-tielet tifel. Mela dawn għandhom 3 tfal, wieħed minnhom miet, il-ġenituri mela allura reġgħu ġew 4, 7, it-tielet tifel. U dan sab mara u iżżewweġa. Ma fejġiet. Bo, ma nafx. Għalhekk jiena għandi dak it-twemmin illi kien hemm nies oħra, ċiviltajiet oħra, infatti meta keċċeħ isma' di, għax din interessanti wkoll. Meta keċċieħ Allu biex ħadd ma jagħmellek xejn. Allu ħanimmarkak lil Kajjin u għamillu marka. U meta għamillu marka lil Kajjin Alla, Kajjin qabad u telaq hekk miktuba. When Cain received the mark, he left God's presence. Kif jista' jkun telaq mill-preżenza tal-Alla dan omnipreżenti? Mela da mhux qed nitkellmu fuq is-sors etern, qed nitkellmu fuq xi ħadd. Qed tifhimni x'qed ngħid? Jiġifieri din l-omnipreżenza mhux qed tapplika f'dan il-każ għax dak li jagħmillu l-marka u li keċċieħ ma kienx Alla. Mela mhux omnipreżenti għax telaq mill-preżenza tiegħu. Imma reliġjuż forsi jgħidlek jien naf jgħidlek l-awtur forsi rid jgħid mill-glorja tal-Alla, ġifri inti mhux se tibqa' tibbenefika mill-glorja tal-Alla fil-ġnien tal-Eden, li jekk jieku l-awtur sagru rid jikteb hekk kiteb hekk. Kieku rid jikteb keċċeħ mill-glorja tal-Alla ma kienx jikteb mill-preżenza tal-Alla, għax il-preżenza u l-glorja hemm bl-aħħar jaqsam bejniethom, ma jfissrux l-istess ħaġa. Mela allura urid jgħid telaq mill-preżenza tal-Alla. U hekk tfisser mhux mill-glorja, mill-preżenza tal-Alla. Jisu xi gamer il-logja barra. Ekku, dan il-logja mill-preżenza Talla u telaq. Fejn telaq? Telaq l-East. Telaq lej l-East. L-East jiġi l-Vant. Il-Vant jiġi l-East. Mhux hekk. Il-Vant, telaq lejn il-Vant. U l-biċċa xogħol tibqa' l-interess jibqa' jinbena hawnhekk u insibu illi da meta baqa' jimxi lejn l-East sewwa jgħidlek fil-istruttura sakra jgħidlek illi dan mar u estabbilixxa fil-post ta' Nod il-Belt. Sewwa, din l-iskrittura mhux qiegħda fil-Bibja, hemm referenza Nod tissemma sewwa, imma mbagħad fil-ktieb ta' Ġaxer insibulek ħafna iżjed informazzjoni u fil-ktieb ta' Inok sewwa. Dawn huma żewġ kotba li żewġ esklużi billi jiffurmaw mill-kenin Kattoliku għal tapposta għax inti iżjed ma ssir taf iżjed ovvjament se
Se jkollok stampa kompleta. Referenzi. Referenza għalin u referenza għal Ġaxer. Ġaxer jissemma minn fil-ktib ta' Iżajja, fil-ktib ta' Joshua wkoll. Sewa hemm referenzi għal dan il-ktib. Il-ktib ta' Ġaxer ħan ritornaw għal jeħizjat il-qoddim. Da baqa miex lejn il-vant. Sib mara, iż-żewġa, imma meta tgħid li lejn il-vant eżatt fejn mar, il-vant ta' Eden, tal-ġnien ta' Eden. Issa hemm żewġ aspetti għal-ġnien tal-Eden, hemm l-aspett astrali. Sewwa, ma nidħlux fih. U hemm l-aspett tal-Iraq. Tal-Iraq meta għandek il-Fertile Crescent fejn hemm l-Eufrates u t-Tigris. Għandek dawk iż-żewġ xmajjar illi simbolikament dawk qed jirrappreżentaw il-ġisem. Qed isaqqu il-ġisem. Jekk tidħol fl-aspett simboliku dan tant huma żbieħ dawn affarijiet. Għaliex il-Bibja hija mibnija fuq il-ġisem tal-bniedem. Sewwa? Mela, da baqa' miexi lejn il-vant. Qasam il-Berinġa lillum Berinġa Strait, ngħidula li taqgħat l-Alaska mar-Russja. Dak iż-żmien kienet terra ferma. Kienu jsiru migrazzjonijiet u mas migrazzjonijiet, sewwa minn kontinent għal ieħor. Dan qasam niżel għax hemmhekk hemm kesħa kbira, niżel fil-Mesoamerika u l-marka x'inhija li jagħmillu? Da. Ma ninsewx nibqgħu fuq l-aspett ġenetiku, kienet marka ġenetika. Imma fil-kommentarju bibliku nsibu illi il-kommentarju bibliku daqsxejn redikola kif kommentaw dwarha din. Din il-marka illi Alla għamillu lil Kajin kien xi forma ta' tatuwaġġ. Sewwa, meta gwerrier fl-antik kien ikun gwerrier illi għandu esperjenza kbira fil-kamp tal-battalja, dana kienu jagħmlu lu tatuwaġġ biex eżempju din tissinifika kemm qatel nies. Sewwa, minn dan l-aspett peress li Kajin qatel lil-Abel, mela dan għamillu tatuwaġġ biex jiġi identifikat bħala bniedem illi kommetta dan ir-rejat. Sewwa li minn aspett militari dak hija xi ħaġa li televak Frank sewwa u għalejt fil-rank tiegħek minn aspett militari. U din qed fil-kommentarju bibli qed jirreferu għalija din il-marka bħala tatu. Jiena li ma tagħmilx sens. Jiena tinħares li bħala aspett ġenetiku għal xiex. Illa lix dan meta qasam il-Berinġa Strait u niżel fil-Mesoamerika u ngħid li għax imma niżel fil-Mesoamerika fejn taf li niżel jiena ma nafx. Jiena skont l-istudji li għamilt jienu kif wasalt tal-jom dara hemm affarijiet imbagħad li jippuntawk, jindirizzawk lejn il-Mesoamerika għax jagħmlu sens. M'għandi l-ebda provi ovvjament. Imma ħanati daqsxejn ta' dettalji kif wasalt għalija din it-teorija. Taħseb li kellhom biex jaqsmu dak iż-żmien sehem? Mixi bil-mixi. Ija, ma peress li kienet terra ferma kellhom 10 xi triq. U żgur. Ma ninsewx li dawn kellhom ifhem f'sena u nofs tagħmilha. F'sena u nofs koprija. Imma l-periklu l-annimali ta' dak iż-żmien. Kollox les biex joqtlu. Iwa, ma dit tinsix li mistorja veru. Ejja, ma ejja nassumu. Din nassumu l-istorja veru. Le, qed tinsib il-problemi fiha l-istorja. Mhux jekk tkun investigattiv, tidħol f'ħafna. Jekk toħroġ minn barra d-dawl tan-nar. Se jekk you've had it, you're fucked. Ma rridu nżommu daqsxejn l-element simboliku wkoll fiha, illa għaliex din l-aspett l-intenzjoni ta' dawn l-istejjer kif dejjem ngħid u kif nibqa' ngħid u kif ser nibqa' ngħid, l-aspett ta' dawn l-istejjer huwa purament allegoriku u simboliku. Dawn mhumiex stejjer veru. Dawn mhux history. Sewwa, dawn ma ġrawx. Dawn il-karattri mhumiex veru, iżjed il-qoddim u mbagħad se nsibu stejjer totalment iffabbrikati. Imma l-awtur sakru jużalek. Sewwa jimplementaw elementi storiċi, karattri storiċi, muniti storiċi, avvenimenti storiċi, jinkludihom kollha fl-istorja. L-istorja il-plot ikun inventat, imma mbagħad qed iżidlek dawn il-karattri storiċi fihom. Sewwa? Issa xi storja tal-mafja. Min aspett, eżatt, jekk inti tara film. Meta tara film. Għal il-film. Inti il-plot huwa avventat mid-direttur, mill-producer. Sewa hemmhekk jużalek karattri storiċi. U r-riċetta dejjem tkun hemm marmi, drogi.
on actual events. Ma jfissirx li l-istorja veru. U riċetta tkun edha hemmhekk karozzi, drogi, armi. Kollox storiku. Imma mbagħad il-ġist hija li inti ma tħarix inti dik it-trick meta tibda tara daw l-elementi storiċi inti taqa' fin-nasba. Ta' l-intenzjoni hija li qed jaħbilek sewwa wara l-istorja. Peress li l-istorja hija minsuġa minn elementi storiċi, mela inti moħħok hemm sejjaqa' fem. Mela din storja ma nistax immerija, inti moħħok mhux se jmur oltre biex tgħid isma' jista' jkun hemm xi simboloġija fija sewwa, le moħħok ma jaħsibhomx dan affarijiet. Allura inti teħel fl-istorja sewwa fl-aspett storiku. Dik hija trick illi ħafna minn nies isibuha bħala ħajt u ma jippenetrawx. Inti għalhekk inti tittuża l-għodda propja biex tippenetra dak il-ħajt. Issa, minn aspett ta' Kajin, din mhijiex storja veru. Din hija wkoll relatata mal-ġisem. Tgħidli Madonna ma kif relatata mal-ġisem. Iva, kollox relatat mal-ġisem. Xi darba għamlu li podcast oħra biex nibda nispjega storja dawn is-simboloġija li hemm moħbija fihom u kif qed jirrappreżentaw partijiet mill-ġisem. Sewwa u kif aħna nistgħu nużaw in-natura biex insaħħu lilna nfusna. Dik hija l-intenzjoni naturali tagħna biex aħna nużaw in-natura. Mhix biex tiġi biex jiġu erba' tixjuħ bl-ingravata u jiddettaw fuqna u jdoqqolna diska u noqogħdu nisfnu magħha. Sewwa? Jew inkella jagħmel 5 snin ballalek fuq wara il-gvern u mbagħad xi darba jiġi tikċek ta' 200 euro. U inti toqgħod iċċabċablu u mbagħad jerġa' joħodhomlok għax l-umanità hekk. L-umanità miskina, jiena nitħassara l-umanità. Jiena gburi li ma niformax parti minn dan il-livell ta' konxu. Sewa jiena naf x'inhu jiġri. Illum qed iqumu n-nies ma għadhom mhux qed jaraw kollox. Għax għandhom ħafna bżonn ħafna għajnuna. Il-folja tinbidel, imma ħafna iżjed xogħol xi jsir. Għax l-istorja ma tiqafhim. Għandek il-manipolazzjoni tal-moħħ tant hija profonda. Illi inti jekk minn għalik ħlist mill-aspett politiku tgħid ma għaddix nagħti każ il-politika, ma għandek aqqas bdejt. Għandek l-ikel. Għandek id-dottrinazzjoni reliġjuża, għandek id-dottrinazzjoni akademika. Kollox ħażin. Sewwa, is-sistema tajba kif qed tiġi utilizzata ħażina minn qed imexxi ħażin inti jekk għandek arma. Sewwa, tista' tipproteġi lilek innifsek biha. Iżomma fil-but, imma tista' tuża wkoll biex tagħmel toqtol. Mela allura is-sistema jekk se juża xi ħadd tajjeb, se tagħmel it-tajjeb. Imma jekk din is-sistema sfortunatament qiegħda fid ħażina, mela allura x'tippretendi li t-tajjeb ħajsir il-ħażin. Imma qed isir b'mod strateġiku, b'mod makak ħafna, illi n-nies iwaqqgħuhom ġo nasba u ma jindunawx. Qegħdin ġo Matrix u mhux qed jindunaw. Ġo univers nofsu mitfi. Sewwa, ejja nkomplu daqsxejn fuq Kajin ħalli nevolvu iżjed għax hemm ħafna x'nistgħu ngħidu fuq dawn l-affarijiet sewwa. Mela da mar fil-Mesoamerika, sewwa ħanuża d-dettalji li skoprejt jiena fit-teorija tiegħi. Insibu wkoll illi din il-marka ġenetika kienet il-leħja immanipulalu l-ġenetika tiegħu lil Kajin. Dan Alla mhux qed nirriferu għal Alla Suprem, dawn l-aljeni sewwa. Ix-xjentist it-tabib immanipulalu il-ġenetika tiegħu biex ma tikbirlux leħja. Infatti, l-Indjani, ir-Red Indians daw, jekk issib wieħed b'leħja, m'għandhomx leħja, ma tikbrilhomx leħja. U dik hija l-marka ġenetika li jiena naħseb illi tagħmel sens illi jiena naħssumu li dik kieku kienet storja veru. Sewwa, dik il-marka kienet ġenetika. Dina sempliċement teorija. Nużawha biss kieku naħsbu li nemmnu wholesale li kieku din kienet storja veru. Imma jiena biex naqbad dik il-gap u nitfala xi ħaġa li għall-inqas tagħmel sens. Bnejt din it-teorija li din il-marka mhux tagħtu. Imma setat kienet ġenetika peress li dawn in-nies li ġew minn x'imkien ieħor u kellhom din it-tip ta' xjenza avvanzata setgħu jagħmluha u sa nidħlu iżjed il-qudiem fiha. Sens għax dak iż-żmien sa ma kellhomx ġilet. Ma kellhomx? Ġilet. Ma kellhomx ġilet. Kirdu jagħmlulna reklam. Issa ukoll sponsor ċo. Discendent ta' Kajin
descendant ta' Kajin, sewwa, kien Enoch, ovvjament. U nsibu belt li jisimha għal Enoch fil-Mesoamerika, Tenok Titlan. Tenok Titlan. Jiena qbad nikkombina dawn id-dettalji kollha li sib fit-teorija li sib faqt l-istudju tiegħi qed narhom jagħmlu sens. Ovvjament kieku din l-istorja seħħet, imma din ma seħħitx. Jien nipprova anke minn aspett redikolu, nipprova wkoll nara nagħmel sens, imma ovvjament nkun nibqa' fil-level konxu taħħa li din mhijiex storja veru. Sewa ma dejjem irid niskopri nara kif nista' nsolvi din il-problema. Naf li mhijiex storja veru, naf li din hija totalment simbolika, imma xorta nipprova nittmaħħa b'xi affarijiet li jagħmlu sens sewwa. Mela, Kajin mar hemmhekk stabbilixxa ruħu f'Nod fil-Mesoamerika u qatlu Lamek. Sparalu bivleġġa. Sewwa. Dan huwa miktub fil-ktieb ta' Ġaxer, sewwa, hekk miet Kajin, qatlu Lamek. Lamek missier Enoch. Sewwa. Ejja nkomplu niżvolġu daqsxejn dwar għax hemm ħafna qed nipprova nagħżel it-triq biex nagħmel iżjed sens. Ejja immorru fl-aspett ta' kif evolviet il-biċċa xogħol minn Kajin il-qudiem. Sewwa, mela Kajin. History. X'ġara wara Kajin? Kif ġew dawn in-nies kollha? Fil-Bibja nsibu illi Adam u Eva kellhom 3 tfal biss. Sewwa, u mbagħad kellhom iżjed. Però qabel kellhom iżjed ma ninsewx illi 2000 sena ilu Flavius Josephus qal fil-istorja tal-Lut sewwa illi daw kellhom 56 tifel u tifla. Mela l-awtur sakru ma kellux dan id-dettal biex jitfgħu fil-ktieb tal-Ġenesi, ma kellux da. L-awtur oriġinali li kiteb din nisor ma kellux l-informazzjoni, ma kienx jaf kemm kellhom tfal, imma 2000 sena ilu. Kien jaf. Flavius Josephus kien jaf, għal li kellhom 56 tifel u tifla. Insomma, għax dan qed jitratta bħalli kieku kienet storja veru Flavius Josephus sewwa. U jgħidu li kienu għaxu ammont kbir sostanzjali ta' żmien. Ejwa, dika punt interessanti ħafna il għaliex ma ninsewx illi jekk aħna oriġinarjament, jekk nagħmlu rivers, mmorru lura fil-kronoloġija antropoloġika sewwa, fil-bidu, fis-sors ta' meta lilna għamluna, prokreawna, aħna ma konniex ngħixu l-ammont ma kellniex lifespan kif ngħixu għallum 60, 70, 80 sena li żjed 110 sewwa u mmotu. Tagħmel sens din jekk inti żomm moħħok miftuħ u tħares li din is-sitwazzjoni sewwa inti jidħol l-aspett astronomiku wkoll. Mela jekk inti għandek mela d-dinja tagħna torbita is-sena tad-dinja tagħna l-orbita waħda għandha 365 ġurnata. Sewwa, mela dik hija sena 365 ġurnata. Jekk nies oħra ġew minn pjaneta oħra, sewwa, minn sistema solari oħra, illi is-sena tagħhom mhijiex ġranet kif inħarsu lihom f'din id-dinja, imma huma litteralment snin. Mela allura dawn għandhom longevity, dawn għandhom lifespan ħafna ikbar minn tagħna jekk aħna ngħixu estremament 120 sena, 150 sena, sewwa dawn jgħixu litteralment eluf ta' snin. Infatti fuq il-prizma ta' li għandek lista sħiħa ta' rejjiet sewwa ta' qabel id-diluvju. Eżempju, hemm tliet rejjiet jekk m'iniex sejjer żball, il-governanza tagħhom bejniethom kienet ta' 48,000 sena. Imma dejjem jonsu. Mbagħad dejjem jonqsu. Dejjem jonsu. Imma dik nitkellmu wkoll għax bida jonqos, il-lifespan tagħhom għax bdiet tonqos sewwa. Mela, huwa punt tajjeb ejja nitilqu minn din tal-lifespan sewwa. Insi, jiena sibt waqt li qed nistudja dan is-suġġett illi dawn in-nies sewwa ma nevita nuża l-kelma aljeni. Illa hija bombastika u ħafna nies meta jisimgħu din il-kelma l-aljeni ta' vendi. Tista' ma bombastika. Li ma tkunx tifhem kollu aljen. Kollu.
Eżatt, stranġier, kollu stramp. Imma n-nies li mhumiex mitħla ta' dawn is-suġġetti meta jisimgħu il-kelma aljena, il-kelma tirreferi għall-aljeni. Għalihom huwa hija fantażija, suġġetti li mhuwiex veru għax jgħidu li aħna biss ġodda l-univers neżistu sewwa mela allura meta semmi aljeni għalihom inti bniedem m'intix kredibbli. Sewwa. Ma nsejħlhom nies oħra, minflok aljeni, sewwa nies avvanzati, illi ġew minn sistema solari oħra. Dawn ġew bil-longevity tagħhom. Sewwa u pruvaw jagħmlu esperiment billi jipprokrejaw razza ġdida. Sewwa esperiment. Issa, peress li dak iż-żmien, dan dejjem mit-teorija tiegħi qed nitkellmu sewwa, ovvjament hawn min għandu teoriji differenti minn tiegħi, imma b'mod ġenerali kollha qisna dawn it-teoristi kollha qisna naqblu minn xi element jew ieħor sewwa. Ovvjament it-teorità ikunu varji fis-sens mhumiex l-istess 100% imma 40-60% hemm affarijiet li l-musmar niqtuh fuq rasu 60% eżempju u naqblu f'diversi elementi. Mela dawn in-nies sewwa għamlu razza b'daw jippopolaw il-pjaneti, s-sistemi solari. Sewwa letteralment pirati kosmiċi jippopolizzaw il-pjaneti. Din illi aħna magħmulin minn Alla ma tagħmilx sens. Ma tagħmilx sens. Għaliex? Il-għaliex il-mod kif qiegħda interpretata fil-Bibja diġà hemm affarijiet li qed tukx tifhem, hemm involuta il-ġenetika, hemm involuta influenza barranija illi mhijiex tas-Sors Suprem, għax is-Sors Suprem ma jaġixxix b'dak il-mod, ma jużax għodot, ma jużax xjenza. Allora mbagħad dawn ir-reliġjużi jippruvaw jistaħbew wara subajju jgħidulek Alla misterjuż, Alla, skużi ta' jekk inti suppost temmen u studjuż tal-Alla suppost tifhem għax ixilek mur 40 sena l-quddies. X'tallim dawn l-40 sena? Xejn. Ma taf xejn. Sewwa, suppost inti għall-inqas tifhem x'inhu jiġri, in-natura kif taħdem, Alla kif verament jaħdem, imma ma jafux. Sewwa, mela minn aspett Alla veru jeżisti, mela ma jeżistix, imma mhux kif hija tinterpretat fil-aspett reliġjuż. U hemm għandek fattur ieħor ukoll li l-lum il-ġurnata in-nies ishom imorru qudiesa waqqas jkunu jafu x'inhu jgħid il-qassis. Tistaqsija ftit wara l-interess qed jintilef awtomatikament. Jiena ngħidlek qatt ma kien hemm interess ġenwin sewwa, iżjed hija ħaġa psikoloġika ta' dottrina. Sewwa dottrina, infatti fil-bidunet in-nies ma kinux interessati kienu jibżaw. Ma taqgħod tħafferek ġodaw l-istejjer. L-istejjer bibliċi mitoloġiċi mad-dinja kollha. Tibda Alla tgħid imma xi ħaġa kien hemm żguru. Ejwa, ħantielek issa la tfajtni fiha. Mela, kif għamel Alla il-bniedem? Min aspett bibliku fil-Ġenesis insibu li dan qabad l-art, il-ħamrija u għamel il-Adam, iffurmah. Sewwa? Din naħsbu illi qiegħda esklusivament fil-ktib tal-Ġenesi. Biss hekk naħsbu aħna liha. Jekk immorru minn aspett Eġizzjan insibu lil Knemu u lit-tifel tiegħu. It-tifel tiegħu qed jara lil missieru lil Knemu qed jifforma bniedem. Jekk immorru minn aspett Grek, insibu lill-Apollo qed jagħmel il-Hefajstos, mit-tafal l-istess, mela għandek verżjonijiet differenti antiki iżjed mill-istorja tal-Ġenesi. Sew, qed jgħidu l-istess ħaġa. Jekk ir-reliġjużi minn għalihom illi din l-istorja illi Alla ħalaq il-bniedem mill-art hija esklusivament fil-Bibja biss mhix veru. Din l-ewwel ma kienet fir-rakkonti pagani. Infatti ma ninsewx illi l-Ġenesi huwa potpuri minn estra sħiħa ta' rakkonti pagani. U minn hemm is-sors minn hemm ħaduh mill-paganiżmu. Sewwa, din mhix veru li hemm dan is-sors etern u qabad l-art u ffurmaw.
hemm is-simbolizmu. Is-simbolizmu għalli qiegħed ukoll jirresjedi fl-isem Adamu, he of the earth. Aħna niklu l-prodott tal-art. Mela la niklu l-prodott tal-art, aħna ħanerġgħu nirritornaw lejn l-art meta dan il-ġisem jiskadi from dust to dust. Sewa, issa. Mela allura hekk tfisser Adamu, he of the earth, Adamu. Sewa, earth x'inhija? Earth mhux qed jirreferi għall-ert tal-ħamrija. Qed jirreferi għal prodott li aħna niklu. Sewa, aħna niklu l-prodott tal-art, aħna nixorbu l-prodott tal-art. Earth. Aħna rridu nirritornaw fid-dinja nerġgħu il-ġisem, mhux is-sors, ir-ruħ u l-konxu sewa, il-ġisem. Mela, meta dawn għamlu bdew jevolvu f'dan l-esperiment, sewa, insibu illi inti immaġina inti tittamel breed jien naf speċifika ta' żewġ tifnieka l-mod tal-kelma tagħmlu f'post fejn ikunu x'inhi l-kelma bħalissa. Ikunu iżolati. Biex ma tiġix influenzata jew nkella b'xi mod mimsusa minn xi ħaġa esterna. Jekk inti tittoħloq speċi ġdida tiżola. Sewwa, mela lura dawn ġew din id-dinja. Fejn diġà kien hemm nies oħra imma mhux mifruxa mad-dinja kollha. Sewwa, ovvjament anke llum jekk itmur postijiet remoti fil-kampanja qas tara ruħ. Jiġri ikun post ideali fejn inti tista' toħloq speċi ġdida l-mod tal-kelma u aħna qed nitkellmu fi żmien paleolitiku fejn ir-razza in-numru ta' nies ma kienux vasti. Sewa ma kienx vasta n-numru, sewa kien ftit ammont żgħir ta' nies sewa. Forsi ngħidu jidna ftit eluf. Jiġifieri biex inti tuża l-espansjoni tad-dinja kollha hija daqsxejn esaġerata. Allura dawn użaw id-dinja x'kienet għadha fil-bidu, fil-building blocks tagħha sewa u ċ-ċiviltà kienet għadha forsi qiegħda miġbura ġo parti waħda fid-dinja, użaw il-parti l-oħra fejn m'hemm ħadd. X'ġara? Din qiegħda fil-ktib tal-Ġenesi wkoll u mbagħad hawnhekk jidħlu The Fallen Sons of God. Fija. Mela l-ewwel ma għamlu dawn il-Fallen Sons of God ejja nħarsu lejhom bħala nies, għax dawn kienu nies. Imma mhux minn ert, ġew minn x'imkien ieħor, qas aħna maħniex minn ert. Sewwa aħna għamilna xi ħadd hawnhekk. Imma d-DNA tagħna kompletament aljeni. Ma' żmien id-DNA tagħna kif il-kelma bħalissa jaħarbuli dajfet sewwa id-DNA tagħna dajfet sewwa allura anke iż-żmien il-lifespan tagħna ġiet ridiċuta għal 60, 80, 70 sena għal-mod tal-kelma, sewwa ma bqajniex b'dik il-lifespan ta' 40,000 sena tgħidli ma inti qed toħlom 40,000 sena taf x'inti inti miġnun. Ħadd drogi, sewwa dawk dan barra hekk qed jgħidu, imma jekk aħna qed nirreferu għal nies illi l-orbita tad-dinja tagħhom sewwa orbita waħda għandek 1000 sena sewwa mela għalihom 1000 sena ta' dawn. 1000 sena tagħna tiġi 1000 sena tagħhom. Mela da jekk itħares li minn dak l-aspett, għax tinsix in-natura tant hija vasta u komplessa u varjata, illi aħna ma nistgħux noqogħdu nħarsu mill-istess lenti illi nħarsu aħna kif naraw id-dinja n-natura tevolvi f'din id-dinja, ma jfissirx illi hemm l-istess natura ġo dinja oħra, ġo l-istess sistema solari, sewwa infatti fid-dinja tagħna stess hemm ħafna ħajjiet differenti u mhux kollha jieħdu n-nifs minn aspett ta' ossiġnu kif neħdu aħna l-bnedmin. Sewwa ġo l-baħar, il-ħod kif jieħdu n-nifs u qegħdin ġo l-istess dinja aħseb wara ġo galassja jew ġo univers. Ġifieri hemm natura illi n-natura tagħha hija totalment differenti minn tagħna, però dawn li ġew u għamlu dan l-esperiment l-ewwel raw illi id-dinja tagħna hija kompatibbli mal-ispeċi sewwa tkun kompatibbli ma tistax taqbad tgħid ħammur fuq Mars u nagħmel aħna ma ngħixux fuq Mars. Sewwa għal dik id-dinja mhux kompatibbli magħna. Forsi qabdu l-iktar annimali kien avvanzat dak iż-żmien u komplu jaħdmu fuq.
Ek sara, lek l-ewwel fil-bidu għatlek jekk tikkombina xjenza u t-teoloġija sa tagħmel sens, sewwa, u mbagħad semmejtlek il-kronoloġija bejn il-hominids. Sewwa, hemm dak il-leap li l-antropoloġi ma jistgħux jaqbdu tar kif minn Homo erectus għal Neanderthal m'hemm evoluzzjoni totalment ta' xejn. Missing linku. Hemm dak il-missing link sewwa, għal xiex, għax da ma evolvix, da ġi krejat. Da ġi prokrejat. Da ma ħax iż-żmien biex minn xadina sar bniedem, le. Da letteralment ġi bniedem mill-ewwel, bu għax hekk għamluh. Qed tifhem, infatti hekk hemm miktub fil-Ġenesi, illi aħna maħluqin fl-immaġini tal-prokreaturi tagħna minn aspett ġenetiku. U l-immaġni tagħhom. Qed tifhem aħna nixbħu lilhom. Imma mbagħad is-sistema li ngħixu fiha, ovvjament imbagħad mal-miġja ta' żmien tlifna ħafna mill-purezza tad-DNA ta' dawn li jagħmluna. Sewwa, aħna ġejna ridotti fl-istat illi qegħdin illum. Għandna lifespan qasira, sewwa, konxjament totalment blokkjati, in-natura tagħna neżżawna minna u aħna ġejna dipendenti minn sistema li trid tmexxik fej kif tmexxi kelb inti barra. Meta jogħġbok inti toħorġu jkakki. Sewwa mhux meta jkollu aptit, meta toħorġu inti. Jekk jagħmellek barra jaqla xabba dan il-kelb, aħna hekk qegħdin, ma tistax titkellem f'din is-sistema. Sewwa, għandek ħolqa ma' mnieħrek kif imexxuk tittimxi inti, hekk, u n-nies ma jafux. Ferħanin jimxu bil-ingassa monqhom, sewwa, u insomma. Mela, l-evoluzzjoni tal-bniedem ġiet influenzata minn affarijiet oħra mal-miġja ta' żmien. U hawnhekk jidħol l-aspett tal-fallen sons of God, sewwa. Għax dik hija l-interpretazzjoni reliġjuża dejjem iridu jdaħħlu l-Alla sewwa, ma din għax għandek korruzzjoni tat-testi, mhux God, gods, sewwa. Mela, dawn imsejħa Alla ta' dawn qasbis kienu Allat. Naw, kienu nies bħalna, ma kienu avvanzati ħafna, spiritualment, teknoloġikament, xjentifikament, kienu avvanzati ħafna għalhekk kienu jħarsulhom bħala Allat, għax dawn kienu jagħmlu affarijiet straordinarji. Sewwa, issa. Jekk tmur dak iż-żmien u tixellhom lajter. Żgur jaqbdu jaduraw għal-lajter hu. Għalhekk ġifieri. Ġifieri Immaġinat mur taħdelhom. Mod ġenerali kienu ignoranti n-nies. Kienu ignoranti n-nies. Ovvjament. Tifhem, imma mbagħad kien hemm dawk il-magħżula, chosen ones, illi jkunu jtuhom ċertu fakultà, ċertu awtorità bħal Mosè, bħal Noja. Qed tifhimni? Dawn kienu jitrabbew b'mod intimu ma' dawn in-nies, dawn li msejħa Allat, u dawn imbagħad kienu jtuhom awtorità fuq ġen sħiħ. Allura, kif taqbad tgħid, il-erf u n-knowledge ma kienx jingħata lil-ġen sħiħ liha għax ma jaqbillekx. Inti ma titx il kulħadd intelligenti, inti kulħadd ignorant, ħadd tkun tista' tikkontrolla kif trid. L-awtorità tiegħek lil wieħed biss. U dak l-awtorità dak il-bniedem li tieħ l-awtorità jkun lejali lejk. Kif infatti kif taħdem is-sistema llum, kif dejjem ħadmet is-sistema. Mela, dawn il-fallen sons of God, sewwa, x'għamlu? Insibu finok illi dawn bdew jinkorrompu l-umanità. L-ewwel ħaġa li jagħmlu bdew jintroduċulhom minn aspett ta' erf. Sewwa bdew ituhom ħafna informazzjoni illi qabel ma kellhomx. Eżempju, metallurġija, kif iħaltu b'mod tal-kemiku u l-ħadid. Kif se jagħmlu ħadid iżjed b'saħħtu mill-koper. Qed tifhem minn aspett spiritwali kif inti tħallat il-herbs. U dawn ma ridowiex li qed jagħmlu l-esperiment ta' din ir-razza għal xiex. Illa sa ċertu punt jekk tħares lejha inti qisek qed ittihom iċ-cheats. Jekk jiena f'nofs is-sena skolastika Ejja ħanħarsu li minn aspett kontemporanju, mela jiena għandi t-tifel qed imur l-iskola, sewwa. U f'nofs is-sena skolastika dan qed jistudja biex fl-aħħar tas-sena skolastika jagħmel l-eżami u mbagħad ġejt jiena u tajtu ħafna affarijiet illi m'għandux għalfejn joqgħod jitgħallem jużhom fl-aħħar biss tal-eżami. Hekk mhux sew, għax hekk qed nikkorrompilek, qed infottilek il-proċess kollu. Qed tifhem x'qed ngħid? U tipo tagħmel sens dil-ħaġa ta' ċitaw li dik semmejt issa.
Iso, ma nafx imma li għajs nektar jekk aħna għamilna il-bnidem moħluq fuq l-immaġni talla. Aħna knamlu xi lobba tal-PlayStation kif taraħħa, simulation, fuq l-immaġni tagħna wkoll nagħmluha. Eżatt. Infatti darba inti semmejt li l-Cosmic Computer jew ma nafx. Cosmic Trickster. Xi ħaġa aħna jekk tħares lejn mhux se tifhimha. Fis-sens bniedem illi moħħu maħkum mis-sistema mhux se jinduna b'dawn l-affarijiet, aħna qed ngħixu dik li tissejjaħ Matrix qed ngħixu ġo dimensjoni tridimensjonali illi litteralment irrealistika kemm tagħmilha inti. Aqqas il-mewt mhijiex realistika għax fil-verità aħna aqqas immutu. Inti meta tgħid ħatmut, da jitlaq, da il-ġisem inti fil-veru ma tmutx, mhux tal-li ma tmutx, tal-li tgħix għal dejjem tibqa' tinkarna u tibqa' tilha fir-renk. Meta ngħidulhom li death is just a concept jgħidu li xi żoppettajt. Fatti diki, death is just a concept, anzi dak spiċċajt ċiklu u bdejt ċiklu ieħor. Sewwa, mela dawn bdew jikkorrompu. L-imħuħ tan-nies bdew ituhom iċ-cheats lin-nies, bdew ħarbtu il-proċess kollu. Kif għatlek l jekk inti l-istudenti settihom iċ-cheats, imma ħana irridu xi minn aspetti ieħor sewwa inti qed tilab logħba. U qed tieħu baż tilab din il-logħba tiskopri tricks tiftaħ biblem imma tagħmel kollox inti. Bl-iskill tiegħek. X'tieħu biċċil tagħmel waqt logħba? Tispara, suq bil-karozza bla doċċ. Affarijiet li ma tistax tagħmel. Jekk toqgħod tibda toqgħod taħsibha l-ħaġa da Cosmic Trickster. Jista' jkun meta jkun kollox kalma jkun qed jiġri xejn, jkun qed impenjat f'xi ħaġa oħra. Meta jkun qed jaqalgħu daw il-gwerer u l-osti u teatrini kollha jkun qed waqt il-logħba forsi. Eżatt. Dik qed tidħol ħafna minn aspett ta' Avatar. Eżatt. Tidħol ħafna minn aspett ta' Avatar meta inti il-propja personaġġ qiegħed x'imkien ieħor. Fil-ktib ġdid semmejtu dan l-aspett. Kif persuna tista' tuża l-avatar tagħha hemm ħafna aspetti sewwa, kif inti tista' tuża l-abilitajiet tiegħek biex tkun x'imkien ieħor fl-istess ħin sewwa, għalhekk kienu jsejħulhom omnipreżenti daw in-nies. Qed tifhemha l-aspett ma jfissirx li inti verament omnipreżenti għax inti qed tuża in-natura biex tipproġetta lilek innifsek jew hologram jew avatar. Jew portal fil-liqja taf, waħda ġejta, l-allo kif jista' jkun. Inti traveljajt 1000 mil, hekk f'sekonda. Nagħmlu għallum il-ġurnata. Żgur, l-underground mobile. Komunikazzjoni diretta. Ejwa, ma jemmux minn dejjem ngħidlek literalment illi CIA jafu bija dawn secret societies jafu bihom, qed tifhem, kollha jafu bihom, hija n-natura. Ma jħallukx tiskoprija jirredikola u jilek f'wiċċek biex inti tibqa' tirredikola u tibqa' ma tittepjax fiha. Qed tifhimni, infatti l-bniedem huwa konfuż. X'inhi r-realtà ta' din id-dinja? Veru, jeżistu dawn l-affarijiet jew qed jitmejlu bija. Il-bniedem konfuż għal xiex għax dik l-intenzjoni tal-Knisja u tas-sistema li tikkonfondilek moħħok. Ħalli inti tisfen iż-żifna tagħha. Sewwa? Mela allura biex inkompli fuq dak li kont qed ngħid, jekk jiena qed nilab logħba fuq il-kompjuter qed nieħu pjaċir niskopri jiena bl-iskillu bit-talent l-għandi kif nilab il-logħba u f'daqqa waħda ġeħija l-mod tal-kelma qalli isma' qalli dak il-bib taf kif tiftħu hekk pum għal xi xagħtli. Ħallejna ħan niskopriha jien. Mela allura dawn il-Fallen Sons of God żekk għamlu. Irrovinaw il-proċess. Minflok ma ħallew l-umanità tiskopri, tevolvi u tiskopri b'mod naturali, tawhom l-informazzjoni. Allora ma kienux lesti għalija l-informazzjoni? Jekk inti immaġina daqsxejn ta' tifel. Tarih il-pornografija mhux lesta lejha moħħu ħadd tifqalu moħħu da. Minn dak l-aspett l-umanità kienet mhux lesta għal dawn l-affarijiet, allura nħoloq kaws sħiħ. Inħoloq kaws sħiħ. Mela dak aspett kif dawn interferixxu sewwa fil-proċess tal-umanità. Imma mbagħad hemm l-aspett fiżiku daw għamlu interazzjoni sesswali ukoll fejn mhux biss ikkorrompew l-evoluzzjoni ma korrompew ukoll il-linja ġenetika ta' kif bdiet tipproċessa din l-evoluzzjoni ta' din ir-razza esperimentali. Sewwa? Infatti jinsibu li Alla qabżet l-ċinga u rid jeqret l-esperiment kollu.
Rid jaqret l-esperiment kollu. Għala, għax irrovinawlu kollox daw. Sewa, aħna noħdu għat imma tagħmel ħafna sens. Għax babsulu il-daħ. Babsulu kollox. Sewa, x'ġara meta babsulu kollox. Jekk inti oriġinalment għandek tip ta' DNA u inti se tevolvi, inti se tkun nużaw il-kelma interbreeding. Sewa, inti se tibqa' tevolvi fil-lineage fil-bloodline tiegħek, sewa. Mela allura hija liġi, hija regola li ħadd ma jinterferixxi b'mod ġenetiku, iħallihom jevolvu b'mod naturali, jagħmlu interbreeding bejniethom, sew imma tibqa' din ir-razza tibqa' pristina. Ma tiġix imbabsa, x'għamlu daw? Daħlulu bdew jagħmlu l-istess man-nisa. Mbagħad tidħol l-aspett tal-ġiborim li jissejħu koll in-nefellim sewwa. Ma nafx ma ġomaħa ma tagħmilx sens li l-alla tħajmorru ma bnedmin ma tagħmilx sens għax da awtomatikament titjilek ma għandhom bżonn biex jagħmlu reproduction li tiġi ġa ma tagħmilx sens. Meta tgħid allat daw l-allat. Eżatt, jekk inti tkun onnipotenti ma jkollokx bżonn biex tagħmel. M'għandekx dak in-nuqqas li inti tħossi bżonn tagħmel is-sess. Jew kellha li għandek bżonn tipprokrej xi wilt biex ikompli fuq li ħallejt inti m'għandekx bżonn. M'għandek bżonn għax inti jekk inti Alla. Sewa inti diġà għandek kollox. M'għandek bżonn xejn. Din ħaġa tal-anġli li daw il-fallen angels ma tagħmilx fucking sens xejn. Jew jekk vera ġrat kienu taddemmu l-laħam. Eżatt. U l-ġenetika tkun qrib tagħna. Eżatt. Infatti il-ġenetika dik li tgħidlek għandin fil-pjan fiżiku, ovvjament tidħol il-ġenetika. Sewa imma mill-aspett fejn insemmu anġli bil-ġwienaħ. Sewa dik interpretazzjoni. Dik interpretazzjoni li ġejja mill-aspett Sumeru koll. Infatti insibu tavli u seals, sewa Sumerian seals, fejn dawn l-imsejħa allat kienu jilbsu ċertu kostumi ritualistiċi, fejn kienu jilbsu l-ġwienaħ ukoll. Bil-handbag. U bil-handbag u isu għandu mobile, imma ma naqgħux dik ridikolaġni, ma nafux x'inhu ma dawn l-affarijiet, infatti il-handbag għadna sissa ma nafux xej fisser dan il-handbag nsejħu l-handbag. M'għandux logo. Ma nafux xej fisser, ma nafux minn fejn xraw. Xi brandu dan il-handbag. Mela x'ġara. Dawn ġew din id-darba korrotti minn aspett ġenetiku wkoll, sewwa il-proċess l-evoluzzjoni ta' din ir-razza sperimentali. U insibu illi għalkemm din in-nies ta' din ir-razza kienu ta' statura kbira, sewwa. Mela allura inti għax ovvjament dawn ġew maħluqa minn aljeni illi kif qegħdin diskritti fil-mitoloġiji, fir-reliġjonijiet pagani, kif narawhom minn quxa fil-ħitan, sewwa u fuq tavli dawn qed iġiblek nies normali fejhom daqshekk. U ma tiġiblek wieħed mill-allat fih xi 13 pied. Tgħidli ma din mhix fantażija oħra. Le, ejja nippruvaw nifhmuha eżatt xi tfisser di. U eżattament minn aspett fiżiku jew minn aspett storiku. Għajli. Iktar naħseb li hija mod ta' statura ta' kif tindika l-bniedem bħala pożizzjoni tiegħu, tipo. Jekk tittoħodha minn dak l-aspett. Rigward trenket tajt inti. Eżatt jien hekk nara ħajjin. Le, jien iżjed inħares li minn aspett fiżiku fis-sens li dik l-istaċer kienet veru hemm l-istatura iva, għal xiex. Mela, l-istatura minna nnifisha b'mod fiżiku jiena inħoss illi veru u letteralment hija fatwali għaliex. Il-rixadna narawha sal-lum, imma għajja li sanħalluha fil-ġemp. Sewwa, nħalluha fil-ġemp. L-iktar ħaġa li tinteressani fuq il-ġiganti u n-nisgbar ta' Gilgamesh. Imma dak aspett żgħir ta' Gilgamesh illi Gilgamesh minnhom fih hija allegorija oħra. Sewwa? Ma xi ħaġa ġara. Jiġifieri ġara. L-istorja meħuda minn fuq xi ħaġa żgur. Min letteralment storja allegorika. Sewwa x'umbagħad jintaqa' magħhom baba. Ma dak il-monstru tinħoloq relazzjoni. Naħseb li kien hemm xi ħaġa men. Ifhem, din hija storja li ġrat letteralment 4000 sena ilu, miktuba kemm għandha żmien għandha xi rib l-4000 jew 5000 sena.
l-allegorija jew inkella ħanajdu hekk l-epic ta' Gilgamesh, the Epic of Gilgamesh, infatti jissejjaħ sewwa. Iżjed inħares li minn aspett allegoriku għax hemm is-simbolizmu fiha din ukoll sewwa. Men inħalluh daqsxejn barra għax hemm ħafna ġganti. Mhux Gilgamesh biss għalkemm kien bniedem ta' statura ġganteska, hemm ħafna nies ta' statura ġganteska illi nistgħu nużawhom fl-istorja tagħna li qegħdin għaddejjem minnha bħalissa sewwa. Mela, għandek id-DNA ta' din ir-razza illi ġejja minn nies illi huma kienu ta' statura diġà ġganteska sewwa. U ovvjament użaw counterpart, mela għandek żewġ DNAs involuti, sewwa għandek DNA li jana nsejjaħlu alfa illi ġabuha magħhom, sewwa din id-DNA. U mbagħad għandek DNA oħra għaljena u żewġ DNAs huma li tnejn ta' statura ġganteska. Infatti sejbiet antropoloġiċi illi saru fis-seklu 20 u fis-seklu 19, ġifieri 18 u 19 sewwa, dawn ġew kollha konfiskati. Ġew kollha meħuda kif appena jiskopru xi ħaġa, bum, under wraps, jalqu kollox biex ma toħroġ fil-pubbliku. Meta ngħidlek skoperta sejba antropoloġika, mhux ġifieri sejba ta' xi Neandertal daqshekk. Qed tifhimni? Sejba ta' xi Neandertal ta' xi 11 pied ta' 12 pied. Jew 9 piedi. Sewwa, aħna ngħidu ma jeżistux, mhux bil-forsi ħbew kollox. Kollox ħbew. Infatti. Għandekun xi 13 pied l-ikbar skeletru li sabu? Mirko. Le, biex nitċekjaw. Le. L-istatura qiegħda bejn 12 u 13 pied, sewwa. Infatti fil-Ġenesi hemm miktub illi fil-Ġenesi minn għalija qiegħda miktub 13,000 els. 13,000 els. Jekk din tikkonvertiha fi cubits jiġu xi 13 pied. Sewwa 13 pied jew 12 pied xi ħaġa hekk. Insejt għax dan huwa dettall li dħal fih letteralment 15-il sen ilu. 25.5 feet. Le, ma nafx tamma. Ekkaw miktub, sa ma nafx. Jena nara daqsxejn. 10 piedi. Tara s-sorsa. Erdraw s-sorsi ju. Le, jena ma nħares, jena Google ma nużax. Mela, minn dak l-aspett, mela aħna issa tħallna fil-ġenetika fejn tidħol statura. Sewwa, statura ġganteska. Infatti fejn ikollok minn aspett ġenetiku, meta jkollok il-A gene tirrappreżenta tall stature. Sewwa, u il-B gene mhix capitalized tirrappreżenta l-qosor. Jekk inti għandek għal-mod tal-kelma jinna f'koppja ġenituri illi it-tnejn huma twal, it-tendenza tkun illi t-tfal ikunu jew daqs il-ġenituri jew itwal mill-ġenituri. Jekk ikollok l-om qasira u r-raġel daqsxejn itwal mill-mara, it-tendenza tkun illi it-tfal se joħorġu dejjem itwal mill-om, sewwa, b'waħda daqsxejn iqsar mill-oħrajn, u l-bqija jkunu jew daqsxejn iqsar minn missierhom jew daqs missierhom. Jista' jkun hemm tendenzi wkoll illi jkunu itwal minn missier għax ikun hemm id-dominanza tal-A gene għax l-A gene dejjem tiddomina fuq il-B gene sewwa. Issa minna dan l-aspett antropoloġiku sewwa għandek DNAs aljeni li dawn kienu jġorru magħhom l-istatura tal-A gene sewwa illi dawn dejjem kienu dominanti fuq il-B gene sewwa. Umma ma' żmien, meta bdew jitħaltu għax in-nies kienu jagħmlu anke max-xadini. Litteralment, sewwa. Allura l-istatura tagħhom dit tiġi ridotta. Ma rridx inkun naf kif joħorġu. Infatti se ħanaslu għalija dik. Il-ktib ta' Joshua isemmi ħafna affarijiet minn daw, ħanaslu għalija wkoll. Qed nipprova nidħol f'ħafna elementi kemm jista' jkun fil-qosor għax inkella nagħmlu għaw sal-lejla sewwa. Dan huwa suġġett. Għalhekk illum qed niddedika l-ġenetika
nidħol minn aspett bibliku ma qed norbota mal-ġenetika biex nippruvaw nifhmu ċertu anomali illi għalkemm huma strambi meta nagħmluhom like with like ma' affarijiet illi nafu bihom illum jagħmlu sens. Sewwa, issa jekk ma tix tagħmel sens bihom, fidek, jiena li jagħmlu sens. Sewwa, mela. Ovvjament il-ġenetika bdiet tiġi ridotta. Imma treġgħet ħadet spinta meta dawn il-Fallen Sons of God reġgħu din id-darba interferixxu fil-genetic lines meta għamlu s-sers mal-umanità. Sewwa. Imma da ma jfissirx li il-ġiborim, il-kelma ġiborim fil-Bibja qiegħda interpretata biss għas-sess maskili. Illi ma tagħmilx sens għax għal mod ta' kelma jekk għandek kopja. Jekk għandek kopja, sewwa, inti għalkemm tista' timmanipula wkoll. Imma ma ngħidux li ma waslux f'dak il-punt ta' l-X u l-Y chromosomes sewwa, li inti tista' timmanipula jekk tiġi kollok tifla jew tifel, jekk tidħol fl-X u Y chromosomes inti tista' l-X tista' ġibha Y għal mod tal-kelma, sewwa l-chromosomes jista' jkollok jew tifel tażel inti. Imma ma nidħlux f'dak l-aspett tal-chromosomes. Ejja nibqgħu fuq l-aspett illi jekk għal mod tal-kelma koppja jagħmlu sess. Dawn kollha twildulhom subien. Illa lix l-interpretazzjoni biblika tgħidlek illi dawn il-ġiborim kunu kollha rġiel. Heroes and men of renown. Għaxiex mhux women of renown. Għaxiex l-aspett femminili kien dejjem maqtuħ. Qatt ma kien importanti biżżejjed għal rekordżu l-analiżi sewwa. Infatti anka meta naraw discendenti ta' ċertu patriarki bħal Abram bħal Jakob, in-nisa l-aspett femminili dejjem maqtuħ barra. Ma jissemmewx. Ma jissemmewx. Tissemma l-om u l-konkubini sewwa, imma eżempju l-aspett ta' Jakob, kull ma tissemma tfajla waħda Dina. It-tfal kollha jissemmew subien, imma n-nisa l-Alla Madonna da waħda kellu sewwa, fil-verità kellu iżjed nisa. Tfajliet, imma ma jissemax ma kienux importanti għall-analiżi daw minn dejjem, id-dinja minn dejjem kienet patriarkali, sewa qatt ma kienet femminista, sewa għalhekk Alla huwa raġel u mhux mara. Insomma, biex ma nidħlux dak l-aspett issa tas-sess. Mela ikkorrompew il-genetic line u mbagħad il-DNA ta' dawn il-fallen angels sewwa speċi ta' ikkorrompiet dan l-esperiment u ħansejħulu Alla li ma kien Alla xejn kien il-kbir ta' dawn l-aljeni li fis-Sumerian text jissejjaħ bħala Anu sewwa Anu. Il-kbir ta' dawn l-aljeni, ta' dawn kontingenti koalizzjoni ta' nies minn sistemi solari differenti. Dawn ikkorrompewlu l-esperiment u rrid jaqret il-kulħadd. Rrid jaqret lil kulħadd. Ejja nidħlu mill-aspett li ħad jisemma f'Ġaxer fejn insibu id-babis fl-annimali wkoll. Id-babis fl-annimali fejn annimali jagħmlu ma' nies, aljeni jagħmlu ma' annimali, aljeni jesperimentaw bl-annimali u dawn huma affarijiet illi qed jiġru llum ukoll. Tgħidli x'jiġifieri jiġru llum ukoll. Tradizzjoni wkoll. F'kull kultura fid-dinja. Illa għaliex is-sistema kif aħna llum sistema waħda għandna fid-dinja, dak iż-żmien l-istess. Kienu jaduraw l-istess Allat, imma ismijiet differenti sewwa. Paul l-Ingliżi jgħidu Paul, aħna ngħidu Pawlu, qed nirreferu għall-istess wieħed, imma isem b'lingwi differenti. Allura l-Allat kienu l-Allat, dawn l-aljeni, dawn in-nies kienu kellhom sistema waħda globali, imma l-Indjani kienu jsejħulhom bl-ismijiet Indjani, l-Eġizzjani kienu jsejħulhom b'ismijiet Eġizzjani, Sumeri b'ismijiet Sumeri, u seba' ħadalam sewwa ma kollha l-istess kienu panteon wieħed kienu sewwa. Mela fil-ktib ta' Ġaxer isemmilek li daw bdew jesperimenta fuq l-annimali wkoll u llum insibuhom ukoll dawn l-abnormalities fin-nies. Fin-nies, eżempju, ħanibda bil-ġigantizmu. Fil-ġigantizmu. Ix-xjenza tgħidlek, xjenza medika tgħidlek illi din hija kondizzjoni tal-ġiganti meta bniedem jibqa' jikber
sewwa minn aspett estrem dik tissejjaħ megalomania. U l-Università, jekk min jisserġu l-Ingilterra, l-Università ta' St. Mary, minix tikkwatawniex, jista' jkun żbaljat, imma din università tgħidlek illi din hija marda. Mi marda xejn. Marda tgħidlek il-megalomania hija marda. Ovvjament, dak li ma jifhimx jew ma jittepjax jew ma jużax moħħu jaqaf hemm jgħidlek marda għax dawn misemmerejhom jiena dawn it-tobba sewwa, ma kulħadd għandu moħħ biex jaħseb. Ejja minflok ma nifqu mal-ħajt tal-kondizzjoni ejn naraw minn fejn oriġinat din il-kondizzjoni. Id-DNA hija ereditarja. Tibqa' tintiret minn ġenerazzjoni għall-oħra. Allora jistgħu dawn ikunu intirtu minn dak iż-żmien remot. Kienu dormint. U blajnihom illum. Kienu dormint u ħarġu llum. Jista' jkun, imma jiena ma naħsibx li qatt kienu dorman dawn, sewwa, dawn xi kultant jispuntaw f'din il-ġenerazzjoni f'dik eżempju jekk għall-mod tal-kelma, n-nannu tiegħi kellu zokkor u missiera ma kellux, blajtu jiena, qabżet ġenerazzjoni. Qed tifhimni? Imma da illum insibu nies li għandhom abnormalitajiet tal-bliegħ. Min jitwiled b'demp, min jitwiled biklet saqajn. Kellu bżonn. Kieku jkollok 40 dejn tal-ġen, kemm tagħmel affarijiet. L-ostja, kemm ikebbeb ħobs tkun iktar easy. Dak iż-żmien jekk jitwiled b'xi ħadd din il-kondizzjoni, kienu isuh bħala persuna divina. Żgur kienu jaduraw. Qed tifhimni? Għal xiex, għax jiex ħaġa strambal dak iż-żmien, imma llum nindunaw li hija xi ħaġa li mhijiex normali. L-Indja għadhom jagħmlu L-Indja għadhom jaħarsu lejha bħala xi ħaġa li taqima. Ta' divinità. Illi imuhom, eżempju, jekk toħroġ persuna b'xi kundizzjoni abnormalità ta' dan it-tip. Morru għall-barka u hekk. Hawn nies illi għandhom il-ġilda tagħhom litteralment bħal tar-rettili. Ejwa. Bl-scales. Bis-serjet hawn nies li għandhom il-ġilda tagħhom tiflejkja. Eżempju hemm ieħor mit fit-2016 ġol Indonezja nsejx ismu, da beda jsir siġra. Ejwa rajtu dak. Ditrimen. Fitxuh fuq il-Google, sewa da mit fit-2016. Literalment il-ġilda tiegħu bdiet issir bħal bark tal-injama tas-siġra. Da. U mhux għaddej, mhux biss kien għaddej minn din il-kondizzjoni, għaw ħafna nies illi għaddejjin kienu minn din il-kondizzjoni, però ejja nistaqsu naqra, ma nifqux hemmhekk minn fejn ġew daw. Oriġinaw weħedhom, jien ma nemminx l-affarijiet isiru weħedhom. Hemm oriġini minn fejn ġew, jista' jkun illi li qed ngħidu aħna din it-teorija tagħmel sens minn aspett preistoriku, illi letteralment u verament kien hemm dbabis xjentifiku dak iż-żmien għalkemm aħna ma ngħidux, ma nemnux illi isma' x-xjenza mhux issa skoprejnija. Xjenza ta' teleskops u ta' mediċina u dawn l-affarijiet sewwa u ta' X-rays. Le, mhux illum sibnihom daw. Infatti hemm referenzi skritturi mitoloġiċi fejn qed jirreferu għal xjenzi litteralment avvanzati. Kif inti tara fuq inċiżjoni fuq sil interpretazzjoni ta' sistema solari. Inti jekk tħares lejn issa ma stax tiddistingwixxi. Inti qed tara t-tikkek hekk jixgħallu. Biex tara pjaneti li tkollok teleskop tajjeb. Irid ikollok teleskop. Kif dawn li bnew it-tempji? Ma mhux ġast teleskop, irid ikollok teleskop tajjeb. Irid ikollok mhux teleskop biss. Titkun intis kif taqbad tgħid, fix-xjenza astronomika, imma biex issir intis fix-xjenza astronomika, inti trid tkun ekwipaġġat għax tkollok evoluzzjoni. Sakemm ma tkunx ħriġ minn ġol orbita u rajta. Issa biex toħroġ minn ġol orbita x'irid ikollok? Spaceship. Qed ikollok la vettura. Allura dik mhux xjenza avvanzata meta bħal Ezekiel li ma niddeqx insemmi beda jara xi ħaġa nieżla mis-sema u beda jipprova jispjega. Rota ġo rota. Beda jispjega, ġifieri hemm affarijiet illi għalkemm jinstemaw strambi meta inti tipprova itqabbilhom ma' xjenza u aħna x'kapaċi nagħmlu llum biex xjenza bit-teknoloġija li għandna, dawn jista' jkun għalkemm m'għandniex evidenza tangibli, jista' jkun illi dawn l-affarijiet kienu diġà hemmhekk għax aħna ngħidu isma' kienu ignoranti dak iż-żmien, kienu ignoranti mit-sen ilu, aħseb wara 40,000 sen ilu. Ignoranti il-poplu b'mod ġenerali. Mhux dawk li kienu jafu t-technical know-hows u dawk il-magħżula chosen ones dawk ma kienux ignoranti.
Daw kellhom l-erf bħal Noe. Noe taf kif jissejjaħ Noe kien jissejjaħ bħala bniedem abjad karti għal-bajnu. Infatti meta missieru raħ, għal dan mhux it-tifel tiegħi. Fil-ktib ta' Inok qiegħed. Għal dan mhux it-tifel tiegħi, għal dan wieħed tifel minn ta' dawk. Qed tifhem wieħed minn tal-allat. Għax kien abjad. Infatti, kellu traits naturali tiegħu kien kbir, u kien ingħata ċertu awtorità. U kien damħaj ħafna. Ukoll. Iżgur, skont il-rakkont mitoloġiku. Dejjem jekk nieħdu r-rakkont to the letter. Għamel xi 48,000 sena skont ir-riżultat matematiku tiegħi. 48,000 sena. Ħaj dan, Noe, sewwa. Imma jien iżjed inħares l minflok minn aspett storiku, minn aspett allegoriku. 48,000 sena tiġġennem jieħu fid-dinja żgur Alla. F'din id-dinja iva. Imma jekk inti kollok tkun tgħix f'pjaneta illi s-sena tiegħek hija 1000 sena tagħna, sewa għalik xi ħaġa normali. Infatti fl-iskritturi Sumeri hekk hemm miktub illi meta dawn in-nies ġew fid-dinja tagħna tant trawwa qasira il-ġurnata. Litteralment moment jisbaħ u jidlam illallu. Jisbaħ u jidlam, mhux imdorrijin bija, mhumiex kompatibbli, infatti ħafna minnhom ġew diżorjentati. Sewwa, ġew diżorjentati. Ħafna meta tibda taqra. Bħal meta tiġi homesick. Qed toħloq l-homesickness ukoll din, għax tiddiżorjentak. Tawadlek literalment moħħok. Ftit kliem xorta għadhom primittivi, ma laħqux dak l-istadju ta' fejn li ma jkollhom bżonn dal-affarijiet. Ma mbagħad tant evolvew fid-dinja tagħna. Skont l-iskritturi tant evolvew daw, illi ġabuha taġixxi skont in-natura tagħhom. Id-dinja tagħna. Jekk aħna Mars nistgħu noħolqu inkubaturi biex inġibuha taħdem skont kif iridu aħna. Qed tifhimni? Issa għandek terranju. Interessanti. Toħloq l-ossiġnu, tippjanta s-siġar, qed tifhimni huma ġabuha taħdem biex iġibuha kompatibbli iżjed milli kienet man-natura tagħhom. Ma nafx titux inkomplu għaddejjin l-aħwa jiena nista' nibqa' għaddejjin tidu. Sija u nofs. Ġanna sija u nofs? Il-qaħba me. Nagħlqu bil-ktieb mela? Nagħlqu bil-ktieb iva mela. Mija ġibt it-tmin ktieb din hawnhekk mela dan huwa it-tmin ktieb tiegħi li qed nittama se jiġi ppubblikat dan ix-xahar jismu l-Kronoloġija illa għaliex infatti dan huwa l-ewwel ktieb sewwa. Il-pjan huwa li jinħolqu li nikteb it-tieni ktieb u t-tielet ktieb. Dan huwa fi stil bibliku kemm il-layout tal-ktieb, kemm ukoll il-format u l-kontenut tal-ktieb sewwa. U l-istejjer miktuba? L-istejjer huma miktubin kif insibu fil-Bibja sewwa għandek ħafna stejjer differenti. Imma l-awtur huwa inti tagħhom. L-awtur huwa jiena tagħhom sewwa. Għandek ħafna stejjer diversi illi kollha huma differenti u qegħdin jirrakkontawlek dwar din il-persuna, oħra, għandek stejjer differenti. U inti se tuħu pjaċir taqrom dawn l-istejjer, però l-intenzjoni ta' dan il-ktieb mhux li jiena nikteb kronoloġija ta' novelli, huwa li nikteb storja b'simbolizmu ġo fiha biex ovvjament nagħmel nirrispekja l-istil tal-Bibja. Sewwa? Fis-sens illi jekk inti għandek novella imma ma tafx li din il-novella fija inkorporata ġo fija element mistiku minn tix se tinduna biha. Inti kull met tara l-istorja sewwa il-kelma biss minn tix qed tidħol fil-fond fil-qalba fil-kor tal-istorja. Però jiena ma ħallejtix hemmhekk sewwa dina qisu għandek l-antitezi tal-Bibja, għandek il-Bibja li trid taħbilek li ġiet miktuba minn aspett biex iżomm mistur l-informazzjoni. Sewwa, jiena dan qis neħriġtu bl-intenzjoni li noħloq guide gwida kif inti tista' tħares li l-Bibja u tifhem iżjed il-Bibja. Mela, jekk meta inti se tispiċċa storja,
Waħda mill-isser nagħmlu mod jinnaf wasalt fir-raba' storja sewwa u inti qed taqra dwar ċikku. Fl-aħħar tal-istorja inti se tmur fl-appendiċi. Sewwa wara kull storja ħajkollok l-appendiċi. Din l-appendiċi se tik l-informazzjoni kollha li inti ma rnixxelekx tara f'waqt l-istorja. Inti ġifieri se jkollok il-libertà illi mill-appendiċi teqleb lura fl-istorja tibda tgħid illustrejna. Ara, hemmhekk veru hemmhekk din l-istorja ħatara l-affarijiet moħbija sewwa kif l-awtur sakru jaħbi l-affarijiet mingħajr mal-qarrej jinduna. Mela, grazzi kif? Grazzi ħafna lilkom. Għedna ħafna l-lum. Edna. Normalment. Għal darbohra mela, forsi nerġaw nislu fiktar fid-dettal. Grazzi ħafna.